Wara li l-proposta tal-Kamra tal-Periti biex jiġi rivedut il-pjan tal-infrastructure Malta l-imsida. Fl-aħħar jiem imbdiet petizzjoni sabiex il-Parlament jikkunsidra din il-proposta innovattiva li qed timpromovi l-ambjent nadif minflok iżjed karozzi fit-triq. Din l-inizjattiva tieħden minn Sażuh Dwingrek li ħoloq din il-petizzjoni parlamentari sabiex juri lill-Gvern li hemm support għal din il-proposta tal-Kamra tal-Periti illi taf tbiddel iċ-ċentru tal-imżida f'żona pedonali u ġnien bnijiet ta' siġar. Dwingrek qed jinsisti li din il-proposta setejn sabiex il-pubbliku jżur l-imsida bħala destinazzjoni fejn jista' jgawdi ħin ta' rilassament mhux kemm isuq biss. U sostna wkoll li l-proposta tal-Gvern toħloq iżjed traffiku għax in-nies se jiddeċiedu li jużaw il-karozzi iżjed. Iż-żagħżugħ qed iħeġġeġ il kulħadd jiffirma din il-petizzjoni filwaqt li jixtieq li l-membri parlamentari verament jikkunsidraw dan il-proġett tal-Kamra tal-Periti. Il-Partit Nazzjonalista wkoll wera s-sapport ta' din il-proposta tal-Kamra tal-Periti. Tant li l-membru parlamentari nazzjonalista Mark Anthony Zammut iltaqa' mal-Kamra tal-Periti u mas-Sindku tal-Imsida biex jiddiskuti dan il-proġett u jappoġġjah. Dan wara li l-Ministru stess ma laqax it-talba biex jiltaqa' mal-Kunsill u mal-Kamra tal-Periti.